F'Ġunju li għadda r-rata annwali tal-inflazzjoni kif imkejla mill-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut kienet ta' 1.3% li jfisser li kien hemm tnaqqis mir-rata ta' 1.5% irreġistrata fix-xahar ta' qabel f'Mejju. L-ola rati ta' inflazzjoni f'Ġunju kienu rreġistrati għal prodotti u servizzi oħrajn b'4.5% u l-kura personali u s-saħħa b'4.1%. Min-naħa l-oħra l-aktar rati baxxi ta' inflazzjoni annwali ġew irreġistrati għat-trasport u l-komunikazzjoni b'1.9% taħt iż-żero u l-ħwejjeġ u żraben b'0.1% taħt iż-żero. It-tnaqqis fl-inflazzjoni annwali kien irreġistrat partikolarment fl-indiċi tat trasport u l-komunikazzjoni bit-tnaqqis ta' 0.41 punti perċentwali u fl-indiċi tal-ħwejjeġ u żraben bit-tnaqqis ta' 0.01 punti perċentwali, l-aktar minħabba prezzijiet inqas tas-servizzi tal-mobile u fil-beħ ta' żraben, rispettivament. L-akbar kontribut fl-inflazzjoni annwali kien l-indiċi tal-ikel, l-aktar minħabba prezzijiet ola ta' takeaways bżieda ta' 0.58 punti perċentwali. Wara ġiet innotata żieda fl-indiċi tal-kura personali u s-saħħa bżieda ta' 0.36 punti perċentwali u f'dak ta' prodotti u servizzi oħrajn bżieda ta' 0.33 punti perċentwali, l-aktar minħabba prezzijiet ola tal-prodotti tal-iġene personali u prodotti tat-tindif rispettivament.